Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li maħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħut inġbarnaw fl-imkien biex ċelebraw din l-Ewkaristija ninsabu fit-19 il-ħadd matul is-sena. Il-liturġija tal-kelma tal-lum kważi tkompli ma' dik li rajna l-ħadd li għadda. Ġesu isaqsina u jgħidilna fejn qiegħda l-qalb tiegħek hemm qegħdin l-azzjonijiet tiegħek, hemm int taġixxi. Minn dak li għandna fil-qalb aħna naġixxu. Għalhekk bi preparazzjoni għad il-qudiesa li llum ser nofru b'suffraġġju għall-erweħ tal-familja Ċefaju Magro, ejjew nirrikonoxxu ħtijietna, naraw fiex inqasna lill-Alla u lill-proxmu tagħna u nitolbu maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Alla, Alla. Id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja tal-tana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Ola ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rieda tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek qalb safja. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li huwa Alla u miegħek jgħix u jsalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Kif inti kastigajt l-għedowwa tagħna, hekk sebbaħt lilna meta sejjaħtilna lik. Qari mill-ktieb tal-Erf. Dak il-lejl tal-ħelsien tħabbar minn qabel il-missirijietna biex wara li jarfu sewwa f'liema wedi temmnu aktar iqawwu qalbhom. Il-poplu tiegħek stenna l-ħelsien tal-ġusti u l-qerda tal-għedowwa tagħhom. Għax kif inti kastigajt l-għedowwa tagħna, hekk sebbaħt lilna meta sejjaħtilna lik. L-ulied wajba tal-ġusti offrew sagrifiċċju bil-moħbi u l-koll fema waħda għadu għal-liġi tal-Alla. Lill-qaddisin tiegħek qasmu xorta bejnietom kemm il-ġid u kemm il-deni. Għalhekk minn qabel għannew tifħir missirijiethom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Salm risponsorjali. Ħin il-poplu lill-mulej għażel burtu. Ngħidu flimkien, ħin il-poplu lill-mulej għażel burtu. Għannu ġusti bil-ferħ lill-mulej. Jixirqilhom ifaħruh in-nies sewwa. Ħin il-ġens lill-mulej u Alla tiegħu. Il-poplu li hu għażel burtu. Ngħidu flimkien, ħin il-poplu lill-mulej għażel burtu. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tjieba tiegħu, biex jeħlishom mill-mowt ħajjithom u jħajjihom fi żmien il-ġuħ. Ngħidu flimkien, ħin il-poplu lill-mulej għażel burtu. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tqarka tagħna. Ħatkun mulej tjieba tiegħek fuqna kif fiki t-tama tagħna. Ngħidu flimkien, ħin il-poplu lill-mulej għażel burtu. It-tieni qari. Kien iħares il-qudiem lejn il-belt li mallem u l-bennej tagħha u Alla. Qari mill-ittra lil Lut. Ħuti, il-fidi pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw, il-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. In-nies tal-imodi oġbu lill Alla sewwa x'kellhom il-fidi.
Kienet il-fidi li ġelet lil Abraham jobdi s-sejħa talla meta dan qallu biex imur fart li kien sejħatih bwirt u telaq bla ma kien jaf fejn kien sejjer. Kienet il-fidi li ġellitu jagħmar fl-art imwieda, qisu barrani f'art barranija u jgħix taħt it-tinet flimkien ma' Iżak u Ġakob li kienu werrieta miegħu tal-istess wieda. Għaxu kien iħares il-qudiem lejn il-belt mibnija fis-sod li l-mallem u l-bennejt tagħha u Alla. Kienet ukoll il-fidi li bina Sara mara mdaħla fi żmien seta' titqal għax jarfet li ta' kemmtu kien dak li għamlilha l-wieda. Kien għalhekk li minn bniedem wieħed li kien tista' tgħid mejjed twildu nies bil-kotra daqs il-kwiekeb tas-sema u daqs ir-ramel ta' xatt il-baħar. Il-ħadd ma jista' jgħoddu. Il-kelma tal-mulej. Kjoġobkom nbilli iqfa l-Evanġelu. Isru kunu lessi għax qatt ma tistgħu tobsu s-sija li fiha jiġbin il-bniedem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: le merħla ċkejkna tibżgħu xejn, għax missierkom għoxbu jagħtikom is-saltna. Bijew ġiedkom u għatuh karità u fittxu għalikom infuskom boros li ma jitmermrux, teżor li ma jiġix nieqes fis-sema, fejn l-ħallil ma jersa u lanqas il-kamla ma tħassar, għax fejn hemm it-teżor tagħkom hemm tinsab qalbkom ukoll. Żommu ġenbejkom imħażnin u l-imsiebaħ tagħkom mixgħula. Kunu bħal nies jistennew lil sidhom lura mill-festa tat-tieġ biex ma li jiġi u jħabbat jiftħulu minnu fih. Ħenjin dawk il-għaddejja li meta jiġi sidhom isibhom jisru. Tassew ngħidilkom li ju jitħażżem qiegħdhom madwar il-mejda u jgħaddi qudiemhom iservihom. U kieku kellu jiġi fil-ħin tat-tieni sara jew tat-tielet u jsibhom xorda waħda fuq dmirhom ħenjin huma. Kunu għafu dan li kieku sejt id-dar kellu jkun jaf x'ħin ikun ġej il-ħallil ma kienx se jħalli min jinfidlu il-ħajt ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bien il-bniedem. Allu Pietru, mulej din il-parabola qed tgħidha għalina jew għal kulħadd. Wieġbu l-mulej, int min tgħid li hu l-qaddej fidejlu għaqli. Minu dak is-sid li qiegħdu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom sehemhom fil-ħin tal-ikel? Ħieni dak il-qaddej li sejdu jiġi u jsibu jagħmel dan. Ngħidilkom is-sewwa li jafdalu ġidu kollu fidejh. Imma nagħmlu mod li dak il-qaddej jibda jgħid f'qalbu sejdu jiddawwar ma jiġi u jaqbad isawwat lil qaddejja kollha, irġiel u nisa, u jiekol li jagħtiha x-xorb u s-sokor. Sejt dak il-qaddej jasal f'jum meta ma jkunx jistennieh f'sija li fija jieħdu Alla rieda u jagħmlu bċejjeġ u jagħtih dak li ħaqhom in-nies li mhumiex fidili. U dak il-qaddej li jkun jaf xi jrid sidu u madankollu ma jħejjix jew ma jagħmilx li jrid sidu swad kbir jaqla. Min imbagħad bla ma jaf xi jrid sidu jagħmel xi ħaġa li jkun ħaqqa swad dan ftit jissawwat. Għax lil min taw ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandu u minn ħallew ħafna fidejh iżjed jippretendu minn għandu. Il-kelma tal-mulej. Vanġelu twil u fi ħafna wieħed xi xtar. Jiena l-aktar ħaġa li laqtitni f'dan il-Vanġelu kienet din il-frażi. Fejn hemm it-teżor tagħkom hemm
tinsab qalbkom ukoll. U għamil din id-domanda, fejn hu t-teżor ta' ħajti jiena? Fejn hu t-teżor tagħna? It-teżor qisha dik xi ħaġa li jinserħu rasna fuqha. X'inhu dak li jserraħ li rasi li f'din id-dinja li mingħajr ma rridu hija mimlija inkwiet. Kultant inkwiet li ma nistennewx, kultant mart, kultant dbatijiet. X'inhu li jimli li qalbi? U hawnhekk fejn nikdmu l-għadma ma jkollniex iktar laħam nikdmu liebes. U qatt naħseb ftit fuqha din u qatt nirrifletti li aħna bħala bnedmin maħniex biss ġisem, hemm xi ħaġa oħra. U l-ferħ minn din ix-xi ħaġa oħra jrid jiġi l-ispirtu li jiġrielna aħna illi naħsbu illi l-affarijiet materjali biss u f'muni qed nagħmel u ngħid kelma ċara biss se jserħulna rasna. Ġesu dan li qed jgħid fil-Vanġelu llum. Aħna ġejna maħluqin fuq ġbija ta' xi ħadd, fuq ġbija t'Alla. Mela jiena bħala bniedem għandi l-parti materjali li jrid nieħu ħsiebha, irrid nitmaħħa, irrid ikollha saqaf fejn toqgħod u hija ħaġa sewwa, imma hemm ukoll il-parti l-oħra, il-jien, dak li jiena, it-teżor ta' qalbi. X'inhu t-teżor ta' qalbi? Għax il-punt importanti u kruċjali huwa għalhekk ta' għax minn dan it-teżor jien naġixxi. Jekk it-teżor ta' qalbi huma l-affarijiet tad-dinja, jien nibda nara kollox bl-għajnejn tal-affarijiet tad-dinja. U hawnhekk jiġi t-tieni punt li jgħidilna Ġesu. Kieku jiġi Ġesu Alla rrieda, jien x'ħan nagħmel immur niġri nqerr, immur niġri noqgħod nitlob jgħidlek baqalek xahar ħajja, tidħol fil-Knisja u ma toħroġx mill-Knisja, tibda tgħix ħajja aħjar. Jew tibqa' għaddej bil-ħajja normali li tkun qed tgħix. Mela jekk jien inkun qed nieħu ħsieb iż-żewġ partijiet ta' ħajti nibqa' għaddej bil-ħajja li kont qed ngħix. U hawnhekk li Ġesu qed jgħidilna l-affarijiet materjali huma importanti. Però s-sisien tal-ħajja tiegħek tibnihomx fuq affarijiet materjali għax dawk kollha jispiċċaw kollha. Tgħidli ma jimux għall-familja naħdem l-iktar ħaġa għażiża l għandi mhux uliedi u t-tfal. Anke dawn maż-żmien jgħaddu. Naħseb ħafna miż-żewġien jgħidulek rabbejt 4 tfal 2 issa spiċċajna jiena u l-mara dar vojta. Kollox jgħaddi, ma jfissirx li ma tux issib il-familja ta' u ma tkunx bniedem dedikat. Imma minn qalbek jiddependi kif taġixxi madwarek fuq ix-xogħol, fil-familja, ma ta' madwarek. Jekk jiena is-sisien u s-serħan tal-moħħ tiegħi poġġejthom fuq l-affarijiet tad-dinja, anke l-ħaddiema nittrattom ħażejn li jaqgħu taħti. Għax jien l-iskop tiegħi huwa l-flus. Jien l-ħaddim ma ħalsux kemm suppost nħallsu, għax jien l-iskop ta' qalbi mhuwiex li nħobb li ngħin il dawk ta' madwari, anke x-xogħol nibda naraħ pis. Immur hemm biex naqla paga u ma nagħtix każ kif ħanagħmel dmiri. Għalfejn qed ngħidu dan għax aħna nirrendu l-ħajja tagħna u kif naraw madwarna l-ħajja tagħna qed issir aktar diffiċli għax neħħejna dan minn ħajjitna. Tmur biex tinqeda ma rridx insemmi postijiet, kemm hu differenti ssib persuna li tilqak bimħabba għax qed tgħix l-ispirtu u s-sisin ta' qalba mhumiex biss il-paga li qed tieħu. Ġieli tidħol f'uffiċċju jew f'ħanut jew x'imkien u ssib persuna li tgħinek, tkellmek bil-qalbu, tieħu paċenzja bik, tara bid-bissima ma tkunx irrabjata. X'differenza tagħmillek fil-ġurnata? Għax dik il-persuna mhix qiegħden biss tal-paga għall-flus, imma għarfet
illi barra l-ħajja materjali hemm ukoll xi ħaġa oħra li tagħtina l-paċi. U daħan nispjegajilkom, mhux ħandewinkom ħafna, f'punt żgħir. Aħna ħriġna minn Alla. Alla hu perfett. U fil-ħajja tagħna aħna ħanfittxu il-perfezzjoni. Għax bil-fors. Għax jekk Alla ħalaqna fuq xbija tiegħu, aħna nippruvaw nkunu perfetti. U dan nagħmluh f'ħajjitna. Knixtru żarbun lit-tifel nippruvaw nsibu l-aħjar żarbun. Knixtru dar nippruvaw nagħmluhom mill-aħjar u nagħmlu sewwa. Imma l-iżbal tagħna li naħsbu li l-perfezzjoni ħanilħuha fl-affarijiet tad-dinja. Kemm sejrin żbal? Titwielet, ħanaddi mill-eżamijiet, insib xogħol, nixtri l-isbaħ karozza, nixtri l-isbaħ dar u dejjem irridu. Għax aħna maħluqin biex nkunu perfetti u l-perfezzjoni nsibuha f'Alla biss. Il-ħajja tagħna hija ċirku, ħriġna minn Alla u nerġgħu nsibu l-milja tagħna f'Alla. Għalhekk Alla jridna nsalvaw, għax Ġesu jaf illi jient tista' tilħaq il-milja tal-ferħ tiegħek fih biss. Mhux ħajisfurzak, imma ħajprova jikkonvinċik. U jien u int li jridu nikkoperaw ma' din il-ħaġa. U l-aħħar punt li nixtaq naqsam magħkom. Milli għandi ħantik. Għaliex ħafna, u jien naraw kollu, kont naħseb fuq din, għaliex it-tfal tagħna, żgħażagħ tagħna għandhom kollox, intuhom kollox u jisom m'għandhomx paċi, m'għandhomx ferħ. Għax bil-ħajja tagħna aħna l-kbar qed ngħidulhom li l-iktar affarijiet importanti huma l-affarijiet materjali. Inġalhom jistudjaw u nagħmlu sewwa, imma qed ngħidulhom xogħol, flus u xejn aktar. U dan nagħmluh b'dak li nagħmlu aħna. Mhux billi ngħidilhom li tfal isma' qas ngħidulhom għadna llum probabbli, ħlif ngħidulhom għamel il-flus u ibni u kun sinjur u aħseb għal rasek, kma ngħidulhomx bil-kliem ngħidulhom bħajjitna. Għax għal ġob wieħed għandna tnejn tgħidli fader kemm trid biex iżżomm familja ħadd ma miet bil-ġuħ. Għandna ħafna lussu, ktoqgħod taħseb għandna ħafna lussu, jinġel nkun għaddej, nara jiena nħobb l-affarijiet per żarbun waqqani jew xi ikollok dik imbagħad inkun ħanixtri żarbun ngħid jiena dan x'nambeħ propjament, għandi x'nambeħ, għandi 4 pari oħra, għandi xorti nilbes. U tibda tinduna li ħafna affarijiet li nixtru huma żejda. Sirna ħajja konsumista. Għal televiġin wieħed għandna 4 d-dar, għal kompjuter għandna 5, għal tablet għandna 4. U għamilna l-iskop ta' għallu l-uliedna x'qed ngħidulhom bil-ħajja tagħna. Ikkonsma, flus, dan li jagħmlek ferħan. Imbagħad it-tfal tagħna għandhom kollox u mhumiex ferħanejn. U żgur li mhumiex ferħanejn. Ma tajnihomx il-valuri li jagħmluhom ferħanejn. Ma tajnihomx is-sens li jagħmlu karità, li jgħinu lil ħadd ieħor. Araw dawk iż-żgħażagħ li jmorru jagħmlu flok holiday jiddevertu jew xi li jagħmlu sewwa tmorru l-kunċerti ta' jien mortu u ġelimmu. Però mhux dak biss. Mur għamel xahar aħdem għajn minnu inqas minnek, ħatara kemm tiġi lura b'ferħan kbar f'ħajtek għax għajnt lil minnu inqas minnek. Kemm qegħdin nħeġġuhom it-tfal tagħna għal dawn l-affarijiet. Bil-ħajja tiegħi ta' missier jiena, il-ħin kollu xogħol, il-ħadd ukoll naħdem, u s-sibt flaxija naħdem, u matul il-ġurnata nnadda fid-dar, u xogħol hemm u xogħol. X'qed ngħidulhom il-uliedna? Dan hu l-ferħ. Imbagħad x'in jibdew jagħmlu bħal ngħidulna, imma dan mhux ferħ, ta' jien m'iniex ferħan. Tajtni kollox u m'iniex ferħan. Inkomplu ngħaddu l-valuri lill-uliedna. Il-ħin ta' mistrieħ importanti. Mhux jiġi l-ħadd u nibqgħu naħdmu. Mistrieħ tajjeb, bis-sens. U dan hu li qed jgħidilna Ġesu, jekk niġi issa nsejjaħlek, x'ħadd tagħmel? Tbiddel ħajtek jew tibqa' tgħix. Jekk tkun qed tgħix u tgħaddi l-valuri u tgħix sewwa, tista' tkompli għaddej b'ħajtek. Għax il-mulej dik il-missjoni li tak. Issa fidejja li dan li rajna llum ngħixu jew nippruvaw ngħixu. Eżis ħuti, dawn huma żewġ punti li xtaqt naqsam magħkom. Qegħdin fl-istess dajsa, qegħdin fl-istess dinja, id-dinja tkaxkarna ma nieqfu ftit x'inhu dak illi jiena qed imexxini fil-ħajja tiegħi. X'inhu dak li qed jimbuttani li ngħix f'ħajti.
il-pedament ta' ħajti jista' jitmermer, jispiċċa, jew għandi affarijiet oħra li mibnijin fuq is-sod verament li jibqgħu għall-eternità. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wifha biex nirringrazzjaw l-Alla ta' dak li smajna u flimkien nistqarru l-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdieni ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u beħ sar kollox. Salbuħ għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq l-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti Jeżis, il-mulej qed jistedinna biex qabel kull ħaġa aħna nażlu lilu għax fih biss insibu l-paċi tal-qalb. Fiduċja fih resqu dawn it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja sabiex tienna nikbru fil-fidi tagħna sabiex inwettqu dejjem ir-rieda tagħha. Nitolbu għall-gvernijiet tad-dinja biex ma jgħedux l-ekonomija qabel il-ġid veru tal-bniedem biex hekk tiġi dejjem imħarsa d-dinjità ta' kull persuna. Nitolbu għalina biex nitalmu naqsmu ma' minnu f'qir il-ġid li inti tipprovdilna u hekk nikbru fl-imħabba. Nitolbu minn dan is-santwarju dedikat lil Madonna ta' Pinu, birek il-familji tagħna ħajjikbru fihom il-ferħ tal-preżenza tiegħek u għati kull qawwa lil morda u lil dawk persuni li jduru bihom. Nitolbu ilqa' Missier Qaddis dawn it-talbiet tagħna u għenna nibqgħu sħaħ fl-istennija tal-laqgħa tagħna miegħek u li nużaw tajjeb dak kollu li inti tagħtina bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bis-slim u lejn il-Knisja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmilek għax kont int fil-ħnina tiegħek li tajthom il-grazzja li nofruhomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sakrament ta' salvazzjoni bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l fuq, nizzu ħajr il-mulej Alla tagħna
Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddejs għalla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nroddulek ħajr. Bil-lum bl-emejl tal-ħaġib tal-fidwa tagħna għax il-verb tiegħek sar bniedem bħalna fin-natura dajfa tiegħu kiseb ġieħa għal dejjem għalina bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna sieb miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk aħna lkoll nissieħbu mal-tajja kollha tal-anġli u fer kbir intendulek u ngħidulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewiet. Għaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħaj il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu għal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla, ħal il-kalċi, reġa rat il-ħaj, ta' li d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalek aħna u namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rradulek ħajra xoġbok til-qana un qudiemek biex naqduk. U mitxu kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li ilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum mod partikolari nitolbu għall-irwieħ tal-familja Ċefaj u Magru. Tolbuk mulej jiddaħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu t-talba tal-missierna, ekku nagħmlu lil Ġesu l-qofol tal-qalb tagħna, il-motivazzjoni tal-ħajja tagħna. Għalhekk bil-qalb ngħidu missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobsna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek nħallilkom islim, natikom islim tijek, la tħarisx lejn tijietna, zdaħaris lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għat jaslimu la dalin trit fija, li teħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Natu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu jħarisna ħajja ta' dejjem. Działa,
Nirringrazzjawk Ġesu li ġejt fil-qalb tagħna. Għamel li inti tkun iċ-ċentru tal-qalb tagħna. Is-sisien li ma jitħassrux li jimmotivaw il-ħajja tagħna. Fil-familja fuq il-post tax-xogħol, fis-saċerdozju tagħna. Tina l-qawwa nkunu eżempju tiegħek tal-imħabba. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbuk mulej biex itqarbina li għamilna bis-sakrament tiegħek is-salvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Siedna. Namlikom l-avviżi kif tafu l-ġimgħa d-dieħla niċċelebraw il-festa għażiża ta' Santa Marija. U għalhekk f'dan is-santwarju nhar il-ħadd li ġej lejliet Santa Marija ikun hawn il-velja ta' Santa Marija, il-velja tal-Assunta li tkun fuq it-suntier fit-8 ta' filgħaxija, ikun hawn il-kant, is-salmi u quddiesa tal-Vġili li titmexxa minn Monsisqof. Il-velja tibda fit-8 u tispiċċa fil-10 ta' filgħaxija. Minħabba il-velja il-quddiesa tal-ħadd li ġej, il-ħadd li ġej, il-quddiesa tal-5 ma ssejx. Ikun hawn il-quddiesa tal-Vġili dik ta' filgħaxija. Imbagħad il-quddies nar wara l-velja jitkompla mbagħad lejl adorazzjoni u jkun hawn quddiesa oħra f'nofs il-lejl. Imbagħad nar Santa Marija fil-5:30 ta' filgħodu għaw xi grupp ta' persuni jibdew tilejn fuq il-għolja ta' Ammar biex hemmhekk tiġi ċċelebrata l-quddiesa mas-sebħ fil-festa għażiża ta' Santa Marija. Il-quddies imbagħad fis-santwarju ikun bħal dak ta' nhar ta' ħadd, ġifieri fis-6:15, fit-8:30, fl-10, fil-11:15, imbagħad filgħaxija fil-5 ta' filgħaxija. Fil-5 ta' filgħaxija wkoll fid-dar ta' French tal-Arb issir it-talba tar-Rużarju. Nagħmlu appell lil volontiera biex min jista' jiġi jenna ħalli nagħmlu il-ħasil ta' qabel il-festa, il-ħasil tas-santwarju, dan se jsir nhar il-ħamis li ġej fis-7 ta' filgħaxija. L-aħħar appell u appell importanti dwar loti tad-demm. Tafu li f'dawn il-jiem saru diversi inċidenti, anke kien hemm imwiet, u għalhekk inħeġġutkom biex min jista' minnu b'saħħtu imur jagħti d-demm. L-għawċin huma mistiedna u mħeġġa li jmorru jagħtu id-demm nhar it-tlieta fil-Berġa tax-Xewkija bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.